L-għada ta' waħda mill-ar maltempati. Ftit inqas minn 100 mm ta' xita f'inqas minn jumejn mhumiex xi ħaġa komuni għal pajjiżna. Kunsens qawwi fost ħafna li l-maltemp tal-aħħar jumejn kien fost l-iktar qawwi li laqat lil pajjiżna fl-aħħar snin. Jekk ma tmiss bidejk u tara bajnejk ma temminx bil-ħsara il ħalla l-maltemp matul il-ħattu tnejn. One News kompla jsegwi l-ħsarat kbar li ġarbu n-numru ta' toroq, karozzi u djar f'inħawi differenti tal-pajjiż. Waħda mill-iktar toroq traffikużi hija bla dubju triq il-Wid f'Birkirkara li minħabba l-ħsarat kbar li ġarbet kaġun tal-arar illum għamlet ġurnata magħluqa. Transport Malta għaddejja bix-xogħlijiet fuq din it-triq u madwar 40 oħra mal-pajjiż kollu li fl-aħħar jumejn ġarbu ħsarat kkawżata l-maltemp. Toroq maqluwajn, karozzi abbandonati u siġar imqaċtin reġgħu kienu ir-regola tal-ġurnata minkejja b'nazzi li għamel wara l-maltemp tal-aħħar jumejn. Dan ir-raġel fil-wied tal-imsida qed jurina sa fejn kien l-ilma l-bieraħ fl-eqel tax-xita. Fl-istess żona il-madum tas-salott f'din id-dar litteralment tola minħabba l-qawwa tal-ilmijiet li bdew deħlin. Biżna hekk għadna twerwinna. Ngħid għalija bdejt nikbi dak il-ħin meta rajt dak il-madum tila hekk funtana tal-ilma twerwirt. Għax bdejt ngħid qatt ma rajta. Din il-mara tajt illi hi u l-familja tagħha ma jistgħux jibqgħu għaddejjem din is-sitwazzjoni. Terribli wisq dal-affarijiet li qed jiġrulna. Dejjem nordu nwerwrin fix-xitwa. Kull darba noqogħdu nagħmlu dak li nagħmel isna tal-kummedji, isna ners taż-żwiemel. Skont qarrija tad-Dipartiment tal-Informazzjoni fl-aħħar sigħat mill-wied tal-imsida biss inġabru l fuq minn 100 tunnellata ta' skart. Mill-imsida morna Birkirkara, resident jitkellem ma' One News dwar il-periklu li ma' kull maltempata qed jgħix fieħu u l-familja tiegħu. Jaqlib li dak il-ħajt jordumna. Jien għandi tifla tat-tifla u għandha 3 snin. U Allah ħares immissi l-baħar il-maltemp. Għax ma nafx nagħmel imbagħad. Il-maltemp tal-aħħar sigħat ħalla ħerba wkoll fl-isptar Mater Dei bil-miet f'numru ta' teatri, l-Administration Block u l-garaxx tal-ambulanzi apparti li xi computers ma ħadmux minħabba short circuit.